Oġġezzjoni fl-aħħar minuta mill-Avukat tal-Istat ħarbtet għal ftit minuti l-pjan li tinstema x-xhieda ta' Andrea Prudente fil-kawża kostituzzjonali rresqet kontra l-Istat Malti dwar ir-rifjut tal-Isptar Mater Dei li ittemm it-tqala tagħha ta' 16-il ġimgħa meta kienet f'Malta. Għalkemm aktar tard hi xorta tat it-testimonjanza tagħha. Prudente kellha tixed permess ta' video link l-erba' wara nofsinhar e kif il-kawża kostituzzjonali komplit quddiem l-imħallef Miriam Heyman. Madankollu, eżatt qabel ma kienet se tibda x-xhieda tagħha, l-Avukat Fiorella Fenech Vella li tirrappreżenta lill-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat oġġezzjonat li Prudente u l-partner tagħha m'għandhomx jiġdu permess ta' video link imma jkunu preżenti fil-qorti. L-imħallef irrimarkat li artikolu tal-liġi introdott riċentament fil-Kodiċi tal-Proċedura Ċivili jippermetti b'mod espliċitu din il-prattika u jissuġġerixxi li din l-oġġezzjoni kellha titqajjem qabel. L-avukat li tirrappreżenta lil Prudente qalet li mhux sew li tittardja x-xhieda tagħha. Kien hawnhekk fejn il-qorti li qed ittalba biex Prudente tiġed bil-bibien magħluqa bla ebda oġġezzjonijiet. Matul ix-xhieda tagħha l-Professur Isabel Stabile qalet kif kienet innotat li r-rata tal-qalb tal-fetu kienet bil-mod u bekk dan ma kienx sinjal tajjeb. Madankollu meta kienet l-Isptar Mater Dei Prudente kienet marfa li t-tqala tagħha kienet għadha viabli u kellha tibqa' f'Mater Dei taħt osservazzjoni parzjalment minħabba riskju ta' infezzjoni. Ix-xhud qalet li qatt ma rat jew eżaminat lil Prudente, iżda insistiet li qatt ma ħasset li ħajjet Prudente kienet fil-periklu. Huwa proprju minħabba dan il-każ li l-Gvern ta' Roberta Bela issa jrid jintroduċi l-abort f'pajjiżna, kontroversja li issa ilha tkarkar 4 xhur sħabi deputati tal-Labor jivvutaw favur fi stadju tat-tieni qari.